Dawn huma emendi importanti biex jirrispondu għar-realtajiet li għandna f'pajjiżna llum. L-ewwel setta emendi huma l-kodiċi kriminali biex indaħlu dawk li sejħulhom hate crimes. Hawnhekk wasalna fl-istadju tat-tielet qari, il-Kumitat tal-Abbozzi tal-Liġijiet fil-Parlament approva dawn l-emendi b'unanimità, u allura qed indaħlu emendi importanti ħafna b'mod partikolari biex inġibu l-liġijiet tagħna online mal-Konvenzjoni tal-United Nations dwar il-persuni b'diżabilità. Mhux biss hemm emendi oħra importanti illi jagħtu aktar saħħa lil dan il-qasam biex nassiguraw li ma ssir l-ebda diskriminazzjoni.